Delegazzjoni mill-Parlament Malti inkluż numru ta' deputati nazzjonalista żaru l-istituzzjonijiet Ewropej fi Brussell fejn fost l-oħrajn intaqgħu mal-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola li qed din id-delegazzjoni mill-Parlament ta' Malta. Id-delegazzjoni mmexxija mill-Speaker Angelo Farrugia kienet tinkludi 12 deputat tal-Partit Nazzjonalista. Il-President Metsola qalet li l-Parlament Ewropew u d-dar ta' kull Malti Awċi u stiednet lid-deputati Maltin sabiex jieħdu sehem f'laqgħat organizzati fi Brussell u fi Strasburgu li matulhom jiġu diskussi liġijiet Ewropej. Hi qalet li b'dan il-mod huma jistgħu jikkontribwixxu bl-idejat tagħhom fi stadju bikri tad-diskussjonijiet dwar suġġetti li jaffettwaw lil poplu Malti Awċi. L-Speaker irringrazzja lill-President Metsola tal-ħidma li qed twettaq fit-tmexxija tal-Parlament Ewropew bir-rappreżentanti taż-żewġ naħat tal-Kamra jingħaqdu ma' Angelo Farrugia u jaqblu mal-fatt li qiegħed tagħmel isem pożittiv għal pajjiżna u qed tagħmel lil Maltin u l-Awċin kburin. Aktar tard id-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista kellha laqgħa mal-President Roberta Metsola u l-kap tad-delegazzjoni Maltija fih dan il-Partit Popolari Ewropew David Casa. Id-delegazzjoni tal-Parlament Malti kellha wkoll laqgħat mal-Kummissjoni Ewropea mar-rappreżentanza permanenti Maltija fl-Unjoni Ewropea u mal-Ambaxxata Maltija fil-Belġju.